Kif pajjiżna qed tikber dejjem aktar il-popolarità tal-maratoni kemm fost il-Maltin u l-Awċin kif ukoll fost turisti li jiġu pajjiżna apposta għal dawn l-avvenimenti, aktar kmieni din il-ġimgħa ġiet imnedija il-Malta La Vallette Marathon. Din il-maratona li hija skedata l-24 ta' April tas-sena d-dieħla hija maħsuba li ssir appuntament annwali ġdid fil-kalendarju tal-maratoneti. Id-dettalji ta' din il-maratona ingħataw minn Matthew Patch f'isem Corsa Events li huma il-moħħ wara l-organizzazzjoni ta' dan l-avveniment sportiv ġdid. Huwa spjega kif l-atleti se jkunu jistgħu jiġru l-maratona sħiħa ta' 42 km jew in-nofs maratona ta' 21 km. Għal min jippreferi jimxi se jkun hemm il-possibilità wkoll ta' walkathon. Fid-diskors tiegħu Patch qal li din il-maratona għandha lan li tkompli tippromuovi lil pajjiżna bħala destinazzjoni turistika sportiva. Patch spjega kif it-tema La Vallette intaset biex tfakkar il-ħajja tal-Gran Mastru marbut mal-belt kapitali tagħna. U għalkemm l-ewwel edizzjoni hija skedata għal April li ġej, fi snin ta' wara u maħsub li dan l-avveniment jibda jsir kull l-ewwel ħadd ta' frar, qrib l-4 ta' frar li hu għeluq snin La Vallette.